Wara nuqqas ta' sentejn minħabba l-pandemija, it-turnew tradizzjonali ta' Boxing Day Listrina irritorna fil-kalendarju ta' avvenimenti fil-jum ta' wara l-miliet, e kif ġew il-ground ta' ċentenarju f'Taqali jingħaqdu numru ta' qdiet għal dan il-ġest nobli. Preżenti kien hemm laqda ġurnalisti sports, l-Assoċjazzjoni Maltija għall-Futbol, l-Assoċjazzjoni Maltija għall-Coaches tal-Futbol u l-Assoċjazzjoni Maltija għall-Referees tal-Futbol. Hawn inġabru donazzjonijiet minn dawk preżenti Listrina u l-pubbliku ġenerali kienu wkoll mistieden sabiex jattendi u jagħti d-donazzjoni tiegħu. Għal-ħabta tal-10 ta' filgħodu li President ta' Malta George Vella ingħaqad fil-ground fejn tal-kikoff tat-tieni set tal-logħbiet. Huwa rringrazzja lil dawk kollha preżenti u stqarr li dan l-avveniment għandu valur doppju hekk kif filwaqt qed jippromuovi l-isport qed jagħmel dan għal għan nobli. Il-President Vella għamel appell sabiex kulħadd jagħmel id-donazzjonijiet tiegħu f'jum Listrina sabiex jiġu mejjuna l-persuni li sfortunatament qed ibatu minn kundizzjonijiet ta' saħħa differenti. One News kellem ma' Peter Busuttil li huwa l-kap tad-Dipartiment tar-Responsabbiltà Soċjali fih dan l-MFA li għallum kien plejer ma' sħabu l-ħaddiema tal-MFA u għatkellem ma' dan l-istazzjon dwar l-ispirtu tat-timijiet kollha f'dan il-jum speċjali. Tkun kompetittiva, anke taħseb li forsi niġu għaw Boxing Day biex kulħadd jieħu pjaċir, ma fir-realtà jkun hemm min jieħodha bis-serjetà. Kif fir-realtà meta mbagħad tap il-futbol fl-aħħar mill-aħħar imma wara tal-logħba nerġgħu lura normal, kulħadd bib kif kien u probabbilment din is-sena qed nagħmel pronostiku li jirbħu jew il-ġurnalisti jew il-coaches. Peter għalinna li minkejja s-serjetà tal-plejers tat-tim tiegħu rari jkunu r-rebbieħa tat-turnew, iżda fl-aħħar mill-aħħar lan dejjem jibqa' li jkunu ta' għajnuna għall-Listrina. Ħafna darba ma nirbux aħna tal-MFA għax aħna nilagħbu fair, niġifieri nilagħbu bil-plejers propri li għandu mal-MFA. U ħadd ieħor ovvjament jieħduha bis-serjetà, però kollox ban partikolari, ban għall-Listrina biex anke aħna permezz tax-xogħol tagħna nagħtu l-kontribut tagħna lill-Listrina.